F'sitwazzjonijiet fejn il-pajjiż ikollu opportunità jattira investiment tajjeb, m'għandux ikun hemm negattività għal skopijiet partiġjani li jafu jxekklu il-ġid li jista' jinħoloq. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio meta rrefera għall-aġir negattiv tal-Oppożizzjoni dwar l-investiment tal-kumpanija multibiljonarja f'pajjiżna Huawei. Joseph Muscat saħaq li bil-kuntatti ġodda li pajjiżna qed jagħmel maċ-Ċina, l-investiment tal-Huawei huwa wieħed minn sensiela. Meta jkollok preżenza biex inti turi l-commitment tiegħek. U rnexxielna permessa lill preżenza nibdew nġibu riżultati narit. Hemm riżultati oħra li ġejjin dalwaqt. U pożittiv dwaru. Lil il-finanzi dan l-investiment se joffri wkoll opportunità ta' taħriġ lill-istudenti tal-informatika filwaqt li joffri opportunità ta' teknoloġija avvanzata għal kumpaniji Maltin. Il-kumpaniji li huma operaturi hawn Malta mhux tal-li qed jiddejqu mid-tip ta' preżenza tal-li qed jieħdu pjaċir. Għaliex? Għax it-teknoloġija li kumpaniji oħra f'pajjiżi oħra ħajdumu mill-inqas 5-6 snin oħra biex jarawha b'għajnejhom. Ħajrawha qabel. Dak ħajrawha qabel, ħajttestjawha, ħajkunu parti mit-testing. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-Malta li minpjaga fl-ekonomija ta' 700 miljun euro dejn f'sentejn il-Gvern irnexxielu jaqta' id-dejn min-nofs. Irrefera r-rapport ta' Standard & Poor's li fl-2013 kienu saħħu li s-sitwazzjoni ekonomika tal-Malta hija waħda negattiva u li m'għandix futur. Iżda tul dawn l-aħħar sentejn l-istess aġenzija bidlet totalment id-bassir tas-sitwazzjoni tal-Malta. Pjan tagħna huwa ċar. Ftit tax-xhur ilu l-outlook inbidel minn negattiv għal stabbli, ġifieri dawn Standard & Poor's qalu isma' dil-kumpanija m'għadix għan niżla imma stabilizzat. U issa reġgħu dawruha qalu isma' din mhux tal-istabilizza din tal-li mixja l qudiem. Il-pjan ċar tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija mhux biss salva l-Malta imma qed iwassal għal avvanzi f'dan is-settur. Ġurnata qegħdin hawnhekk quddiem il-poplu. Ngħidu raħħasna l-kontijiet tad-dawl. Qegħdin naqilbu t-teknoloġija biex tkun waħda tal-gass, qegħdin ninvestu fl-Malta biex ma jkunx tuħ tad-dawl kif reġa' kien hemm din il-ġimgħa, għax għaliex kien hemm tuħ tad-dawl. Għax ma kienx hemm investiment fl-Malta, ma kienx tiflaħ l-Malta.